Insellmilkom u nistedinkom għal 61 riflessjoni 3 minuti tal-Patri. Fuq tħeġġiġa tal-Papa Franġisku dan il-ħadd huwa il-ħadd tal-kelma talla. U fil-fatt il-liturġija stess tal-kelma b'mod partikolari l-ewwel qari u l-Vanġelu jiddereġuna biex nitfgħu ħarsitna fuq l-importanza tal-kelma talla. Fl-ewwel qari għandna silta fejn l-awtur sagru jispjega liturġija tal-kelma li saħħet ftit snin wara r-ritorn mill-eżilju f'Babel. Ja silta sabiħa immens fejn il-poplu jinġema' iqim il-kelma miktuba talla, jismagħha minn qalbu, jilqa l-ispjegazzjoni u t-tifsira illi saret mill-iskribi ta' dik l-istess kelma talla, u forsi l-aktar ħaġa importanti iħallu dik il-kelma tmiss il-qalb tagħhom. Jibku għax tinfdilhom qalbhom, imma fl-istess ħin timlihom bil-ferħ. Mhux ta' bxejn, allura Eżdra li jmexxi il-liturġija tal-kelma joħroġ blajta dan huwa jum ta' ferħ. Il-kelma kienet niżlet u għamlet frott fil-qlub tas-semmija. Fil-Vanġelu San Luqa jirrakkontanna dik il-ġrajja ta' meta Ġesu fil-bidu tal-Ministeru Pubbliku tiegħu jinqeda bil-kelma tal-profeta Eżajija biex jispjega il-missjoni tiegħu. L-Ispirtu tal-Mulej fuqi għax hu ikkonsagrani biex inwassal il-bxara tajba lil-fqajrin. San Luqa jiddiskrivina xena impressjonanti, xin Ġesu jalaq l-iskroll tal-kelma talla, għajnejn kulħadd kienu iffissati fuq Ġesu. Ġesu li kien xandar dik il-kelma, u fl-omelija tiegħu Ġesu jistqar bi ftit kliem illi jolqtu l-qlub din il-kidba saħħet illum intom u tisimgħu. Xi ġmiel. Ġesu mhux biss japplika għalih il-kelma miktuba talla, ma permess ta' dik il-kelma juri li hu kien il-Messija konsagrat mill-Ispirtu Santu. Din il-kidba saħħet illum intom u tisimgħu. U għal-ħadd li fakkarna fl-importanza tal-kelma talla fil-ħajja tagħna nisranija. Il-fidi tagħna tista' tikber biss jekk inlaqmuha fis-smigħ kontinu tal-kelma talla. Kelma li ddawwalna, kelma li tbikkina u li tikkonvertina, imma kelma li verament tatina il-ħajja. Jalla tkun kelma li tatina il-ħajja vera. Insellmilkom u l-Mulej jagħtikom is-sliem.